L-erba filgħaxija fil-Parlament il-Prim Ministru Robert Abela għamel stqarrija ministerjali dwar l-aħħar laqgħa tal-Kunsill Ewropew li fiha pajjiżna kiseb l-akbar pakkett ta' fondi Ewropej fl-istorja ta' Malta imsieħba fl-Unjoni Ewropea. Il-Prim Ministru fakkar fl-avvanzi ekonomiċi kbar li għamel pajjiżna u rati ta' qatt baxxi. Qal li l-Unjoni Ewropea ma kellix it-tieni l-akbar kontributura għal budget net, jiġifieri l-Renju Unit, iżda pajjiżna rnexxielu jġib pakkett tajjeb ta' fondi għas-7 snin li ġejjin. Madankollu, meta wieħed iqis l-ammonti ta' fondi allokati, il-bilanċ li jibqalna f'idejna baqa' ferm pożittiv, anke meta wieħed jeskludi l-istrument ta' irkupru. Il-Prim Ministru spjega kif dan il-pakkett ġustu xieraq għal Malta se jkun qed jgħin bosta oqsma f'pajjiżna, fosthom anki programmi ambjentali u oqsma fl-innovazzjoni diġitali u s-sigurtà ta' pajjiżna. Fil-Parlament il-Prim Ministru Robert Abela semma oqsma oħra li se jgawdu minn finanzjament Ewropew li rnexxielu jassigura l-Gvern. Inkomplu insaħħu l-investiment fi proġetti kapitali f'pajjiżna, speċjalment permezz tal-fondi ta' koeżjoni, ninvestu fil-politika tal-agrikoltura tagħna, speċjalment fl-iżvilupp rurali, se ngħinu wkoll is-settur tas-sajd u l-industrija tal-akwakultura, ħankomplu nħeġġu l-istudenti, iż-żgħażagħ u r-riċerkaturi tagħna biex ikollhom aktar opportunitajiet. Fosthom opportunitajiet li jieħdu edukazzjoni u taħriġ kemm f'Malta u anke lil minn xtutna. Il-Prim Ministru semma kif l-isfond tan negozjati kien hemm diskussjonijiet marbuta mas-saltna ta' dritt biex stati membri jkollhom aċċess għal fondi Ewropej. Qal li dan sar ukoll fl-isfond tar-riformi li qed jinbotta l-Gvern biex tissaħħaħ l-indipendenza tal-ġudikatura. L-infurzar u s-salta ta' dritt kienu importanti ferm f'dawn in-negozjati u saħaq li jittama li jsib l-appoġġ tal-Oppożizzjoni bil-vot tagħha l-ġimgħa d-dieħla dwar diversi liġijiet. Ninsab sodisfatt li jurejna li kapaċi nikkonvinċu b'argumenti sodi dan sabiex ksibna pakkett ġust u li jagħmel ġieħ lil pajjiżna. L-impenn tal-Gvern u li issa dan l-investiment f'Malta u għawdex jissarraf fi proġetti konkreti biex il-Maltin u l-Awċin igawdu minn din l-allokazzjoni.